Iċ-ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li s-sena li għaddiet żdiedu kemm l-impjiegi full-time kif ukoll part-time. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika qal li mir-rekords amministrattivi ta' Jobs Plus jirriżulta li bejn Diċembru tal-2016 u Diċembru li għadda il-ħaddiema fis-suq tax-xogħol żdiedu bi kważi 5% u laħqu aktar minn 197,000. Iċ-ċifri juru li matul l-2017 kien hemm żieda ta' 9,900 ħaddiem full-time u tnaqqis ta' 745 li kienu fuq il-kotba tal-qatt. Iċ-ċifri juru li matul is-sena li għaddiet komplew jiżdiedu l-impjiegi fis-settur privat. Minn 8,560 impjiegi ġodda fl-2016, matul is-sena li għaddiet l-impjiegi mal-privat żdiedu bi 8,690 oħra, waqt li l-impjiegi mal-gvern żdiedu b'1,210. Kien hemm ukoll żieda ta' 783 persuna li bdew jaħdmu għal rashom. L-istatistika dwar is-suq tax-xogħol turi wkoll li f'Diċembru li għadda kien hemm żieda ta' aktar minn 5% fl-impjiegi full-time. Iċ-ċifri juru wkoll li kien hemm aktar minn 26,000 ħaddiem ieħor li barra impjieg full-time kellhom xogħol ieħor part-time. 35,000 oħra kellhom impjieg meqjus bħala part-time biss.